Għax m'għandux idea kif iressaq proposti għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha, il-Prim Ministru Robert Abela qed ikompli kopja proposti tal-Partit Nazzjonalista, jiriċikla proposti li l-Labor stess ilu jagħmel għal diversi snin u minn fuq jagħmilhom tiegħu. Konferma ta' dan u l-mod kif il-Prim Ministru stess ħabbar it-trakka l-sportivi tal-karozzi u l-moturi, għalkemm fl-ebda ħin ma qal li l-partit li jmexxiju ilu jweda lid-dilettanti għal 10 snin sħaħ meta kien għadu fl-oppożizzjoni minn qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013. Per eżempju, fl-2012, il-predeċessur ta' Abela, Joseph Muscat, kienu jgħet it-trakka matul il-laqa mad-dilettanti stess. Bl-istess mod li l-istess weda kienet inkluża fil-programm elettorali tal-Partit Laburista tal-elezzjoni tas-sena ta' wara. Da hija l-iżvilupp ta' multi-purpose motorsport track. Aħna qegħdin nenfasizzaw il-punt li tkun multi-purpose. 9 snin wara dakinhar, il-Prim Ministru reġa' laqqa lill-assoċjazzjonijiet biex iħabbar li trakka waslet biex tinbeda mill-ġdid ftit ġimgħat qabel elezzjoni ġenerali oħra. F'mossa li dilettanti li tkellmu ma' Net News spjegaw bħala karrotta li mill-ġdid il-Labor reġa' qed jitfalhom qudiemhom. Iżda mistoqsi dwar dan minn Net News, il-Prim Ministru xejn ma der komdu bil-mistoqsija u allura ħass li kellu jenfasizza li mhux il-każ. Mhijiex assolutament kwistjoni ta' elezzjoni u mhux elezzjoni. Fl-istess waqt konferma li l-proposta ta' trakka waslet lejliet mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Għamelek Bernard Grech għax semmija ftit tal-jiem ilu. Minnaħa l-oħra l-Prim Ministru ipprova jieħu l-mertu tal-għajnuna ġdida ta' aktar lif għal missirijiet li tista' tidħol fis-seħħ anke f'pajjiżna grazzi għall-MP tal-Partit Nazzjonalista David Casa. Fil-fatt kien biss wara insistenza ta' Casa fil-Parlament Ewropew li l-Gvern Malti se jkollu jagħti l-għajnuna lil dawn l-irġiel wara li l-Gvern Laburista dejjem irreżista li jdaħħal dan il-benefiċċju. Kien għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ippropona li jekk ma jdaħħalx din l-għajnuna il-Gvern Laburista ikun gvern ġdid immexxi minnu li jdaħħal din l-għajnuna. Hemm l-ewwel draft legal notice, ġifieri diġà għandna avviż legali ta' kif aħna se nimplementaw din id-direttiva li tidħol fis-seħħ f'pajjiżna sa massimu ta' 2 ta' Awwissu tal-2022. Mhux hekk isiru l-affarijiet. Mela billi toħroġ ma naħsibx. Simon Kassar, Net News.